Il-Labour Migration Policy li bħalissa qed iħejji l-Gvern se tara li tissanzjona kumpani jew persuni li jaħdmu għal rashom u li jkollhom turnover għoli ta' ħaddiema barranin. Dan intqal mill-Prim Ministru Robert Apela fl-intervista mat-Times li parti oħra minna ixxandret it-tnejn filgħodu. Dak l-employers li jkollhom rata ta' turnover qawwija, jiġifieri, jingaġġaw ħafna ħaddiema barranin u jkeċċu ħafna ħaddiema barranin u mbagħad jirrimpjazzawhom b'ħaddiem ieħor l-għada jew b'żewġ ħaddiema jew b'3 ħaddiema l-għada. Hemmhekk se jkollhom sanzjoni fuqhom, jiġifieri fejn jiġu nnutati li jkollok dan il-patterns konsistenti madda ta' sena wieħed qiegħed jara illi dak l-employer partikolari se jkun qed jingaġġa ħafna u jkeċċa ħafna f'perjodu qasir. Hemmhekk se jkollu sanzjoni illi ma jkunx jista' jġib ħaddiema barranin biex jaħdmu. Dr. Apela innota wkoll l-aġir tal-Oppożizzjoni li dwar il-ħaddiema barranin tgħid li hawn wisq ħaddiema iżda mbagħad meta l-Gvern ħad deċiżjonijiet importanti bħal riforma tat-temping agencies u wara il-vit fis-settur tal-white plates u l-food couriers, l-Oppożizzjoni tefet id-dubji dwar dawn id-deċiżjonijiet. Dwar il-konferenza Sigma il-Prim Ministru sostna li f'4 tiem din ħalliet mal-100 miljun euro fl-ekonomija tal-pajjiż filwaqt li ħolqot 950 opportunitajiet ta' xogħol għal ħaddiema Maltin u Għawċin. Dwar il-proposta tal-Airbnb li tħejjiet mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu u se tkun diskussa fil-Kabinett, Dr. Apela sostna li l-Gvern se jipproteġi l-kull min investa f'dan is-settur waqt li saq li ma jemminx li l-Gvern għandu joħnoq is-suq liberu. Mat-Times il-Prim Ministru indirizzaw ukoll mistoqsijiet dwar il-pre-budget document tal-Partit Nazzjonalista. Naħseb below the belt l-għamel il-kap tal-Oppożizzjoni li dak id-dokument ma iffinalizzax below the belt mhux magħna, below the belt mal-poplu. Ma jkun hemm tant dokumenti li jkunu qed jinħadmu ma jiġux finalizzati. Għaliex kien pre-budget document illi l-buon sens u l-loġika tgħidlek li jrid jiġi finalizzat sal-budget għalhekk huwa pre-budget document suppost anzi skont it-tradizzjoni tal-Partit Nazzjonalista jiġi ppubblikat numru ta' ġimgħat qabel il-budget ħalli l-poplu jkollu l-opportunità jevalwa min għandu l-aqwa viżjoni ekonomika għall-pajjiż.